huwa xogħol vast ħafna, ħafna nies jaħsbu li xogħol ta' pumpier huwa biss nirien. Nirien weħidhom ġew ma vasti għax hemm nirien industrijali, nirien tad-dar u hemm dak li jgħidu hazardous material, kimiċi bħal qaċtu, gas perikolus. Appart minn hekk imbagħad hemm ir-road traffic accidents, jekk xi ħadd ħabat karozza u qiegħed maqbud ġo karozza, nimmorru aħna nqattaw il-karozza u noħorġu l-casualty bl-aħjar mod possibbli li nistgħu. Annimali, salvataġġ ta' annimali, maltemp, jekk ikun hemm xi maltemp, assistenzi fil-maltemp, assistenzi n-nies tal-ambulanza, fall from heights, jekk xi ħadd waqa' mill-għoli jittendlu jinżlu għalih. Xogħol f'confined space, spazji żgħar, waqa' bini bażikament vast ħafna. Inti waħda mill-ewwel nisa bħala pumpiera. Kif tħossok u x'messaġġ tixtieq tgħaddi min jitħajjar ukoll? Proud ħafna ovvjament, happy li jirnexxieli nasal u kont waħda mill-ewwel nisa li daħlu fid-dipartiment. Min għal minnu forsi mħajjar taqtawx qalbkom, jekk tixtieq u jekk vera taħdem għaliha l-ħaġa naħseb la wasalna aħna jista' jasal kulħadd.